Raġel ta' 24 sena nżamm arrestat wara li wieġeb mhux ħati li abbuża tifla ta' 15-il sena u li huwa reċediv. Fil-qorti nstema kif ġimagħtejn qabel li tfajla għalqet is-16-il sena, l-imputat kellu x'jaqsam mat-tifla li hija wkoll meqjusa vulnerabbli u ssofri minn mart. Intqal li l-ġenituri kienu rrapportaw mal-pulizija li bintom kellha x'taqsam ma' raġel li ma tafx. Il-qorti ħarġet ordni ta' divjet fuq isem l-imputat u l-vittma sabiex l-identità tal-vittma tiġi protetta. Kompla l-ġuri ta' Ahmed El Fadalli li huwa akkużat b'involviment fi pjanza biex tiddaħħal 50 kg kannabis f'Malta, fejn id-difiża qed issostni li l-provi fil-każ ma jippruvawx li huwa ħati. Id-difiża spjegat li d-droga nstabet fuq raġel ieħor fit-Tunezija u li dan akkuża lill-imputat sabiex jaħrab mill-akkużi. Intant il-prosekuzzjoni sostniet li kull min tressa il-qorti fit-Tunezija u pajjiżna għal kawżi marbutin ma' dan il-każ kollha semmew lill-imputat u l-provi kollha jippuntaw lejh. Hawn tqajjem ukoll id-dubju dwar l-onestà tal-imputat li qal li trasferixxa l-flus lil mara li ma jafx fuq talba ta' ħaddieħor. Ġie nnutat ukoll kif minkejja lil dan il-każ beda 10 snin ilu, id-difiża issa tqajjem id-dubji dwar l-isqarrija tal-imputat mal-pulizija. Raġel mill-Maċedonja nżamm arrestat wara li wieġeb mhux ħati għall-akkużi ta' traffikar ta' 13 kilo kannabis. Fil-qorti intqal li l-uffiċjali ta' dwana f'Ħalluqa interċettaw pakkett indirizzat għall-imputat li ma' pakkett allegatament kien fih 13 kilo kannabis. Ġie spjegat kif huwa qal lill-pulizija li huwa kien se jirċievi 1000 euro sabiex jieħu l-pakkett u jagħtih lil persuna oħra li ma jafx. Huwa kien arrestat barra d-dar tiegħu wara li l-pulizija li besta ħaddiem tal-posta taħ il-pakkett. Daniel Muka tpoġġa taħt attakkuża l-qtil ta' Christian Pandolfino u Ivor Maciejowski. Muka huwa akkużat li fit-18 ta' Awwissu tal-2020 kien parti minn serqa fid-dar ta' Pandolfino u Maciejowski li ma serqa waslet tal-qtil tal-istess koppja. Miegħu hemm ukoll akkużati d-Daniż Jesper Christiansen u Viktor Dragomanski mill-Maċedonja. Fil-każ ta' Dragomanski, dan mistenni jitpoġġa taħt attakkuża nhar it-tnejn. Charlene Gatt ta' 36 sena ingħatat il-ħelsien mill-arrest wara li offendiet maġistrat li ta' multa ta' 50 euro fuq Facebook. Fil-kitba tagħha fuq Facebook il-mara sfidat lill-maġistrat u anke qalet li tispera li jinħaraq l-infern u fil-qorti hija ammettiet għal dawn l-akkużi.